Chronicles in Color, l-esebizzjoni tal-artist James Valla Clark, tikkommemora kapitlu importanti fil-vjaġġ tiegħu ta' 25 sena bħala artist. Kwarta seklu li matulhom James qal l-arti tiegħu żviluppat u evolvit b'xi waqtiet mod parallel ma' ħajtu. Bdejt fil-bidunet ġifieri bil-pajsaġġi ovvjament, imma l-pajsaġġi tiegħi dejjem kienu astratti iżjed qatt mart impenġi x'imkien jew nesplora ċertu pajsaġġ għaliex jolqotni biss, iktar forsi pereżempju għax ifakkarni f'ċertu fażi f'ħajti jew f'ċertu esperjenzi personali. L-esebizzjoni ta' 52 xogħlijiet artistiċi esebiti fi spazju kreattiv jiġdu momenti kontrastanti, uħud huma pjaċevoli, oħrajn turbulenti, bl-eruq tat-teknika artistika msejsa fi xbijat bikrija tal-karriera tiegħu li juru xenarji tal-pajzaġġ. Eventwalment, jgħid li beda jesperimenta bl-astratt, b'kuluri li f'xi waqtijiet jintiżġu wkoll man-namra tiegħu għall-pajzaġġ. Il-kuluri li nebħu u minnhom id-dakret isem l-esebizzjoni huma wkoll protagonisti. Mbagħad b'żmien ix-xogħol evolva sar dejjem iktar astratt, anke bħala pajsaġġi saru iktar astratti, u mbagħad ovvjament evolva x-xogħol li huwa purament astratt. Il-vjaġġ iwassal sal iżjed pitturi reċenti tiegħu, uħud minnhom friski, tant li konkludjhom f'dawn il-jiem, li jiddeskrivihom bħala interpretazzjoni emottivi minn għajnejn l-artist, l-uman li jimraħ fi vjaġġ ispirat mill-pajsaġġ Malti u Mediterran. L-esebizzjoni Chronicles in Color qed tittella fi spazju kreattiv